Il-Gvern ħalla lill-kurċiera tal-karozzini, b'mod partikolari dawk li operaw mad-dawra tal-Belt, lampa stampa mingħajr ilma żwiemel, kif ukoll drenaġġ. Iltqajna mal-kurċier Richard Attard quddiem dar il-Mediterran li tkellem magħna dwar nuqqas ta' għajnuna li qed isibu mingħand il-Gvern. Mad-dawra tal-Belt anke hawnhekk għandna problema għandna t-tinet, imma l-ilma m'għandniex. Kull darba rridu mmorru mingħand il-Malt Experience biex inġibu l-ilma, dan ngħidulu tina naq ilma ħabba żwiemel u da dejjem tagħna bil-kontentezza tiegħu għax da jista' jgħidlek toħodlix ilma. U da m'għandniex ilma, da kull darba rridu naqsmu triq immorru faċċata biex inġibu l-ilma mant in-nies għax ilma hekk bħalma taraw m'għandniex, għandna t-tienet u ilma m'għandniex. F'żoni oħra saħansitra lanqas hemm tinda bħala kellna żwiemel mix-xemx. Dejjem niġġieldu għad-drittijiet mhux tagħna taż-żiemel tagħna l-ewwel bħalma għandna triq Marsa Mxett. Kenna ġi shelter semmek għalahom għax qed jirranġew il-bankina, weduna li ħajamlu dranaġġ u l-ilma mhux talli m'għamlux id-dranaġġ u m'għamlux l-ilma, talli t-tenet ma reġgħux waħluhom lura. Dan aħna rriduhom. Għall-inqas qed nikbilhom kuljum. Ejja waħluhomna dawk il-ġi shelters. Ejja ħa ma nħallux iżgumel fix-xemx. Laqqas kaxna m'għadhom jagħtu. Min meta ħareġ il-liġi law di, id-direttur tal-Animal Welfare laqqas għadu jirrispondini xejn. Kif jara n-numru jaqta'. Dan jikkuntrasta ferm għal mod kif il-Kunsill Lokali Nazzjonalista tal-Imdina ħaseb għal ħtiġijiet ta' żwiemel ta' karozzini fil-Belt is-Sikta. Il-kurċiera tal-karozzini qegħdin igidbu wkoll lis-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri kif ukoll il-Ministru José Herrera hekk kif ħadd mill-Gvern ma kkonsulthom qabel ma ġie ppubblikat l-avviż legali li jwaqqaf lill-kurċiera milli jsuqu żwiemel tagħhom bejn is-sija u l-4 ta' warofsinhar, kif spjega aħjar il-kurċier Kevin De Bono. Meta ntqajna magħhom biex inkellmuhom bl-avukat tagħna Dr. Matthew Brinkat, laqas aċċettawna aktar. Batnilhom kemm il-darba, ejja nintaqgħu, ejja nitkellmu, ejja nsibu soluzzjoni, ejja nirranġaw, le, dawn ma taw kasta xejn, ma taw kasta ħadd, u mxew, kif ridu huma. X'ħanamlu bihom daw iż-żwiemel aħna, għax aħna mhux żiemel wieħed għandna 3 u 4. Issa waqqafna mix-xogħol, hemm il-cruise liner, in-nies fuqna biex nabbuhom. Fl-aqwa ħinijiet tagħna ma nistgħux nabbu t-turist. Sa nagħmlu? Bla flus, diġà ħassejna kemm ilu li waqqafna, s'issa ħseb wara x-xahar id-dieħel veru. U maraw id-disponibilità tagħhom li jikkoperaw mal-Gvern kif ukoll mad-Direttorat. Għadna lesti li nikkoperaw b'temperaturi għolja ma narmawx, imma mhux jaqtanna 3 sigħat. Meta l-ġimgħa l-oħra għamlu ġranet bir-riħ u anke msaħbin aħna xorta turisti ma bejnihomx. Daw qabdu jitqu xi ngħadnilhom illum ma nistgħux naħdmu bis-żwiemel. Kurċier ieħor, Joseph Said, stqar kif kawża ta' dan l-avviż legali mhux biss se tbagħat il-familja tiegħu iżda anke ż-żiemel. Dan qabad u għamela mis-sija sal-4, ma tistax tabbi. Mis-sija sal-4 għala ma tistax tabbi. Aħna veru nġuwaw fid-9. Għadu kif tasal hawnhekk fid-9, ħaseb li mid-9 sas-sija ma teqax bix-xogħol. Għandek xogħol tiegħek tagħmel vjaġġ, istejna l-bieraħ ġejt hawnhekk wasalt fl-10 u kwart. Alright, ma bejtx. Fiex ħin ġej xogħol? Fis-sa'tejn. 3 vjaġġi ġew ma bejthomx. Mbagħad fl-4 għad ħan nipprova nabbi, x'tabbi. U tlaqt vot fil-5 u kwart. Ma tkun xaw xogħol kek għallek 3, iżżum 2, ma ħdoq ġib riġwes u spejjeż u kummedju nal għajxejn. Ma ħan niġi hawnhekk flok naqla ħan oħroġ. Il-kurċiera qegħdin jgħidu li l-Gvern qed jivventika ruħu minnhom. Biex jaħorġunna b'dil vendikazzjoni kbira l-għamlu minna s-sidin l-iktar li nħobbu z-żiemel għax tkun nħobbu ħafna z-żiemel biex taħdem bih. U miż-żiemel tagħna, x'sa nagħmlu bihom iż-żwiemel irid nisma' jien. Biss jekk iħallinna dis-sistema. Jiena aħna din ħażin ħafna. F'aqwa xarej ma naqalawx flus. Dan apparti, it-3 xhur tax-xitwa li minnhom qajla joħorġu biżwiemel. Ġebna f'5 xhur mis-sena ma naqalaw xejn. Xejn, aħna ma ħanix naqalaw flus.